Hemm bżonn li s-sistema edukattiva tagħna ma tkunx biss waħda li timla l-moħħ, iżda aktar waħda li tiftaħ il-moħħ. Hekk qal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u kellim tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Puli meta kienet jindirizza konferenza dwar l-importanza tal-edukazzjoni sa minn età bikrija organizzata mill-Liza Marie Foundation. We should rather seek to change the system, to change ourselves, as you were saying, to have a system which would not fill the minds, but rather open the minds, to have critical thinking. Fil-preżenza tal-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca u l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo, Clyde Puli qal li konferenza bħal din jitgħinuna l-allima daqskemm għall-ġenituri u tenna li bla dubju is-snin tal-edukazzjoni obbligatorja iħallu l-akbar impatt fuq l-iżvilupp ta' tfal. Madankollu jirrikonoxxa li l-iżvilupp mentali ta' kull tifel u tifla fil-verità jibda minn ħafna qabel saħansitra sa mill-ewwel snin wara twelid. Clyde Puli qal li l-proċess ta' soċjalizzar mit-tfal huwa wkoll parti importanti mill-iżvilupp, speċjalment fih dan il-familja. Anke l-edukazzjoni informali bħall-isports u l-qdiet soċjali jew fil-komunità hija importanti għal kull tifel u tifla daqskemm hija importanti l-edukazzjoni formali. Dawn kollha jħallu impatt pożittiv fuq it-tfal. Fil-waqt li appella fuq il-ħtieġa ta' aktar metodi biex it-tfal ikunu aktar parteċipi fih dan il-familja, il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni qal li hu importanti li mhux biss nisimgħu l-tfal, iżda aktar minn hekk li nagħtu każ dak li jgħidu. Dan anke jgħin lil kull tifel u tifla meta jikbru u jkollhom bżonn jiddiskutu. Clyde Puli ringrazzja lil Liza Marie Foundation għall-organizzazzjoni ta' din il-konferenza għax qal li din tgħin biex tinħoloq aktar kuxjenza fost dawk kollha li jaħdmu qrib it-tfal.